Sam huwa tifel responsabbli ħafna. Huwa jieħu ħsieb tiegħu innifsu sabiex jevita illi jimrad b'mart infettiv. Sam aħsel idejk ta' spiss bis-sapun. Huwa jevita li jmissa jnejh Il-nieħru u ħalqu. l-aktar jekk ikollu idejk maħmudin. Huwa ma jdaħħalx subajh f'imnieħru U laqqas oġġettiv qalbu. qabel jiekol jara li idejh ikunu notfa. Sam! Għatas jew isser f'tixju. U t-tixju jarmija mill-ewwel fiż-żibel. Jekk ma jkollux tixju, jagħtas fil-komma rit. Mbagħad iftakar għassel idejk bis-sapun. Jekk ma jkunx hemm sapun, juża sanitizer. Meta tkun ma iflaħx iqpa' d-dar. Sam biex jipproteġi lill-oħrajn jilbes il-maskla jew il-visor. Kif ukoll jiftakar iżomm id-distanza soċjali ma' dawk li ma joqgħodux id-dar tiegħu. Sam! Ikol ekel bnejn u tajjeb għas-saħħa. Saħħa tfal!